Ġwanni l-Battista kien persuna partikolari ħafna. Jgħix fid-deżert imma kapaċi jattira l-folol u anke s-sultan kien jieħu gost jisimgħu. Is-sejħa tiegħu ħejju t-triq għall-mulej tirfet il-qlub tagħna anke f'dan iż-żmien perikolus ta' pandemija. Ħejju t-triq għall-mulej. Quddiem il-virusijiet tal-lum, tal-egoiżmu, tar-reba għal aktar u aktar ġid, jien kemm nagħti każ tad-dinjità ta' minu żgħir u batut. Mhux li ngħin lil minu fqir biss, imma kemm inrodlu id-dinjità. Kemm inrod id-dinjità lil minu marit u dgħajjef. Għalhekk kemm nilbes il-maskra li tipproteġini ħalli nħares lil minu vulnerabbli u x'inhu pereżempju il-kulur tal-karniġġjon tiegħu. Kemm inħallas pagi ġusti. U meta tiġi biex nieħu flus għal xi xogħol li nkun wettaqt. Kemm inżomm flus mingħand min forsi għandu ħafna inqas minni. Ejja, mulej Ġesu, eħlisni minn kull virus tal-moħħ, tal-ispirtu, tal-ġisem. Enni biex fid-dlam tal-virusijiet ta' madwari, illum nixel id-dawl tiegħek ix-xema tal-avvent u passi żgħar konkreti kuljum nagħti aktar dinjità lil minu vulnerabbli, xkejken, etibati jew nieqes mir-riżorsi. U hekk ħiltek inħejji triq għalik il-Messija li ġej fostna. Amen.